Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Roħ Joseph Buttigieg. L-lum eżies il-Knisja tagħmel il-festa ta' Santa Brigida tal-Iżvezja, patruna tal-Ewropa. Jew nitolbu eżies il-Santa Brigida tenna biex bħala Ewropej narfu nozzu l-eruq tal-fidi tagħna. Għax aktar ma jgħaddi żmien jidher ċar kif l-Ewropa qiegħda titlef il-valuri jinsara. Jew nitolbu biex verament aħna nkunu xhieda veri ta' dak li nemmnu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-mnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla ben il-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubit tad-dinja il-qajt tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Mulej, int mexxejt lil Santa Brigida mill-ħafna modijiet tal-ħajja u b'mod tal-għaġeb kontemplazzjoni tal-passjoni ta' ibnek. Għamiltilla għallimta l-erf tas-salib. Atina li jinkunu il-ħajja nnejxu biex inkunu nistgħu dejjem infittxuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lil Galatini. Ħuti, jiena permezz tal-liġi miet tal-liġi biex ngħix għal Alla. Issa llabt ma' Kristu. Ngħix, imma mhux iżjed jien, iżda jgħix fija Kristu. Il-ħajja li issa ngħix fil-ġisem qiegħed ngħixha bil-fidi fl-iben ta' Alla li ħabni u li talilu nnifsu għalija. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali u ngħidu flimkien kull ħin imbierek il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħ ar-ruħi jisimgħu il-fqajrin u jifirħu flimkien. Xandru il-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jinfittixt il-mulej u weġibni minn kull biża' tiegħi ħelisni flimkien. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu flimkien. L-anġlu tal-mulej jassess madwar dawk li jibżgħu minnu u jaħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej ħin il-bniedem li jistkemm fih flimkien. Ibżgħu mill-mulej qaddisin tiegħu xejn ma jonqsu min jibża minnu. Is-setana jiftakru u jibagħtu l-ġuħ. Min ifittex il-mulej xejn ma jkun jonqsu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja.
Il-mulej jgħid, ibqgħu fl-imħabba tiegħi, min jibqa' fija dan jagħmel ħafna frott. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jiena id-dirja vera u missieri l-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtagħha, u kull waħda li tagħmel il-frott jiżborha u jnaddafa biex tagħmel frott aktar. Intom ġajn daf minħabba l-kelma li jettilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minna nfisha jekk ma tibqax fid-dirja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena id-dirja, intom il-frijej, min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad frijej bħal dawn jiġbruhom u jixtuhom fin-nar jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi fikom, itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din hija l-glorja ta' missieri, li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxipli tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum eżies huwa Vanġelu mill-isbaħ. Għaliex jgħidilna ċar x'inhi il-missjoni tagħna. Jew aħjar x'jixtieq Alla minni u minnek. Qatt għamilta din il-mistoqsija. X'irid Alla minni? Forsi l-ewwel ħaġa li tiġina f'moħħna għal din il-mistoqsija aħna mdorrin ngħidu Alla jrid li jien ma nagħmilx dnub. Mhijiex l-ewwel ħaġa. Alla jrid li jien nibqa' fih. U jekk nibqa' fih ma nagħmilx id-dnub. Id-dnub huwa xhieda, huwa turija, huwa mezz li jien inqtajt minn Alla. Li jien il-kelma tiegħu għaliex imbagħad hawnhekk jispjegalna xi tfisser nibqa' fik. U hawnhekk għalkemm il-darba il-mulej jellidilha ċar biex tagħmel frott aktar. Intom ġajn daf minħabba l-kelma li jien għattilkom. Ibqgħu fija u jerġa' mill-ġdid. Ibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom. It-tajjeb li jiena nista' nagħmel u hawnhekk fuq dan l-eżempju is-simbolu li jagħtina l-mulej Ġesu biex kollha kemm aħna nifhmuh huwa d-dielja. Aħna maħluqin biex nagħmlu l-frott. Aħna maħluqin biex inkunu verament dielja. U d-dielja x'tagħmel? Leneb bnin mhux qares biex minnu jintasar u sejr l-imbejt kif nafu l-imbejt iġejb il-ferħ. U għalhekk id-dielja fl-iskrittura mqazza hija dejjem simbolu tal-kelma ta' Alla. Jiena wient mingħajr il-kelma ta' Alla ma nista' qatt insejb il-ferħ.
f'din il-festa hekk tal-lum ta' Santa Bridgida ejjew nitolbuha li hija patruna tal-Ewropa flimkien ma' San Benedetto. Ejjew nitolbuha biex aħna wkoll u speċjali il-popli tal-Ewropa ma jinqatawx minn Kristu. U tinqata' mid-dilja jfisser issir ferra li tinxef. U tinqata' mid-dilja jfisser li inti twarrab il-kelma ta' Kristu. Ma tibqax tagħti kasa, ma tibqax tagħti widen għal din il-kelma. U meta jiġri dan, mhuwiex Kristu li ħajjitlef, imma huwa jien u int, għax bil-mod il-mod mingħajr ma nintebħu nibdew ninxfu, nibdew immutu, nibdew insiru bnedmin flok mimlijin paċi u ferħ, mimlijin rabja, dwejjaq. Nitolbu għalhekk il-Santa Bridgida llum, għalina l-koll, għall-Ewropa. Nitolbu għatenna biex aħna nibqgħu verament frijej, imwaħħlin mad-dinja vera li huwa Kristu. Miġburin flimkien ċelebrazzjoni ta' dawn il-misteri qaddisa, waqt li qegħdin nagħmlu festa lil Santa Bridgida, nitolbu għall-Knisja u għall-Ewropa li tagħha din il-qaddisa ġiet magħżula bħala patruna fil-waqt li jintennu mulej inti waħdek qaddejs, mulej inti waħdek qaddejs. Sabiex l-infsara mifruda bejnietom iħabbirku għall-għaqda fi knisja waħda nitolbu mulej. Sabiex it-talim u l-eżempju ta' Santa Bridgida ifakkru l-Ewropa li huwa possibbli tgħix fil-gratuità u s-sempliċità nitolbu. Sabiex dawk li qegħdin ibatu bħal Santa Bridgida ma jedew qatt jimmeditaw il-passjoni ta' Ibnek Ġesu Kristu nitolbu. Sabiex is-sagrament tal-Ewkaristija lilna l-koll jatina l-qawwa li insaffu lil qalbna u nikbru fi Kristu biex nagħmlu il-frott li jibqa' nitolbu. Sawwab mulej il-grazzi tiegħek fuqna biex nilqgħu bil-qalb il-kelma li titħabbar lilna u nħabbirku ħanwettquha b'mejjel tajba tagħna bi Kristu Siedna. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, f'Santa Bridgida inti jogħġbok teqret il-bniedem il-qadim u toħloq bniedem ġdid skont qalbek. Fit-tieba tiegħek għatina li aħna wkoll niġġeddu ħalli nofrulek sagrifiċċju ta' tbattija li jkun tassew li jogħġob lilek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq
nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Lilek tfaħħar il-ġemma tal-qaddisin fis-sema u l-ġieħ li inti tagħtihom għall-merti tagħhom huwa ġieħ mogħti għall-istess doni tiegħek. Inti tgħallimna bl-eżempju ta' ħajjithom tieqaf magħna bil-għajnuna tat-talb tagħhom u aħna imdawrin minn sħaba kbira ta' xhieda b'qalbna qawwija niġru t-triq li għandna qudiemna u niksbu magħhom il-kuruna tas-sebħ minsuġa minn wart li qatt ma jitbiel bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mal-ġemma kottrana tal-qaddisin, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla għeda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Osanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-oli tas-smewijiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mew tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-biltu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritien kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħillisna mid-denin.
eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijek inħallilkom isliem, natikom isliem tijaj la tħarix lejn dubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek. Għatija isliem u laqda li jintrid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jkellmu waħda, rugi tkunu fejn. Il-ġisem ta' Kristi.
nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, wettaqna bil-qawwa ta' dan is-sagrament biex bl-eżempju ta' Santa Briġida nitalmu nfittxu lilek dejjem u fuq kollox, ħalli minn din id-dinja stess nilbsu s-sura tal-bniedem il-ġdid bi Kristus Jedna. Kejjew nitolbu verament dawn it-tliet Ava Marijiet l-Omna Marija biex verament aħna poplu tal-Ewropa nilbsu tassew is-sura tal-bniedem il-ġdid, il-bniedem tal-fidi, il-bniedem li huwa maqut ma' Kristu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna